Twildet Property Malta, entità ta' sħubija bejn il-gvern u privat maħsuba biex tħajjar aktar barranin jinvestu fi proprjetà lussuża f'pajjiżna. Din l-entità mweda fil-budget għal din is-sena saret possibbli permezz ta' sħubija bejn il-gvern, l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA u msieħba oħra mis-settur privat. It-twaqqif tagħha se jsegwi mudelli oħra ta' sħubija bejn il-gvern u l-privat li diġà kienu suċċess. Il-bżonn ta' Property Malta nibet fid-dawl ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent li tikollu pajjiżna u l-bżonn li Malta tieqpa' tiġbed lejha investituri barranin ta' kwalità. Meta tlieta filgħodu tlaqqa l-ewwel darba l-bord ta' tmexxija u matulu l-Ministru Emanuel Malija tkellem dwar ħtieġa ta' kwalità fil-proprjetà. Fatti llum għandna l-ewwel laqgħa ta' Property Malta wara li ġiet reġistrata xi 15 ilu. Il-Gvern ħass li ovvjament hawnhekk għandek assoċjazzjoni bħal l-MDA illi tirrappreżenta l-iżviluppaturi mhux biss dawk illi jibnu u manka jiffinixjaw u allura inti għandek il-prodott sħiħ. Huwa importanti li allura flimkien magħhom nassiguraw fl-ewwel nies livell ta' proprjetà li hija livell illi kemm dawk li se jixtru lokalment u dawk li se jiġu minn barra ovvjament ikunu jistgħu jirrealizzaw li huwa investiment tajjeb għalihom. Iċ-Chairman tal-MDA Sandro Ketkuti spjega li Property Malta se tkun katalista biex tħajjar barranin jiġu jgħixu u jinvestu fil-gżejjer tagħna. Dan billi tieħu sehem f'attivitajiet internazzjonali ta' promozzjoni u reklamar u minn barra l-investituri fil-mira tagħha se jkun hemm dawk li jridu jixtru proprjetà ta' vakanza f'Malta. Aħna rridu illi l-kwalità tal-pajjiż jitlaw għan-noċċ il fuq, aħna rridu nattiraw investituri tajbin u anke ħaddiema illi jaraw Malta bħala potenzjal illi jiġu jabitaw u jaħdmu fiha. U naħseb illi proprjetà Malta tista' tkun fondazzjoni li tista' tagħmel dan il-ġid f'pajjiżna. Din miżura oħra tal-ewwel darba bilan li l-pajjiż ikompli jinbidel u jimxi l qudiem.